ħafif li mbagħad ftit li xejn, ir-riħ varjabbli, ħafif u varjabbli li jsir ħafif għal moderat mill-Lvant għal Grigal. Nagħtu ħarsa issa temp għal 5 ijiem li ġejjin, fil-maġġoranza tagħhom ħatkun xemxi b'eċċezzjoni ta' nhar it-Tnejn li tkun ftit iktar imsaħħab. Temperatura tkun 31 grad il-ġimgħa u s-Sibt u anke nhar it-Tlieta iżda l-Ħadd tkun 29 grad Celsius, indiċi UV 10 għal 5 ijiem li ġejjin. From mattresses that whisper to pains that gleam, in the bedroom where serenity streams, bonds, clever designs in kitchens and homes. Bonds, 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 bonds. Eastine, love your skin. Good morning, there is a membrane center. Iva, sibinna kull tip ta' liquid membrane tista' tagħmlu inti jew nagħmlulek bin-nies professjonisti tagħna għal materjali ta' kwalità, mhux the Resonant Membrane Center. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, l-ERA, hija regolatur nazzjonali responsabbli mill-ambjent naturali ta' pajjiżna. Iffurmata fl-2016 blan prinċipali li tissalvagwardja u tipproteġi l-wirt naturali għal kwalità ta' ħajja sostenibbli. Nenu the Artisan Baker. At BT Commercial, comfort begins with precision. Featuring the power and technology of Cree and the refined excellence of Daikin. BT Commercial, everything you need, all under one roof. 5 minuti li ser nkunu qed niddiskutu fuq diversi suġġetti fosthom saħħa mentali, saħħa fiżika, reliġjon, moda u ħafna diversi suġġetti li żgur se jinteressa lilkom it-telespettaturi. Dina kienet waħda mill-ewwel binjiet li Gustavo Vincenti iddisinja. Gustavo Vincenti ma kienx biss arkitett. Din hija waħda mill-aktar xogħlijiet importanti tal-arkitettura moderna ġewwa pajjiżna. Issa insibu ruħna fir-rotunda tax-Xewkija, xogħol ta' José D'Amato. Sfortunatament José D'Amato ma rax il-Knisja lesta. Love is a flame that we can never take on again of it. Għedru n-numur jaraw il-filmat, ma l-għodu għala, 2006 ħallet libsa ħamra Bikkirat ċajta fuq bem, mux veru. Sibtek, is-sibt, wara l-aħbarijiet ta' nofsinhar, fuq TVM. ċittaxis, tisma' minni. Is-soltu tisma' minni. Għandli fej, qalbi. Li sema bin-noċċali li kienu se jagħtu lil Gwivin. Jiena kif tafu ma narax, imma bis-saħħa ta' Malta Trust Foundation dawn in-noċċali bil-teknoloġija ikun jista' jgħidli fejn qiegħed x'qed nagħmel u fejn wasal. Door 1 o'clock. Door 12 o'clock. U ovvjament huwa dan noċċali kif sema li jgħidlu fejn ikun sejjer u x'hemm qudiemu u hemm il-mamaw dak il-kulur
daw l-affarijiet għalli huma wow. Allura huwa xtaqu ħafna. Jien smajt dar reklam ta' Grievin u verra nistiq dan in-nuzzali. Dan in-nuzzali nkun nista' mmur naqra mixja sal-pjazza. Semplu kemm tifilu, ħalli Mary Louise tistijuli dan in-nuzzali u minn qalbi nistiq ngħidilkom grazzi kbira. Please, I renew Mary Louise. Thank you. Il-port il-kbir minn dejjem affaxxina lil min daħal fih bil-baħar. U hemmhekk qegħdin nifukaw aħna sabiex inġibu iżjed minn dawn il-kroċere. Jgħaddi xogħol kontinwu li jżomm din l-industrija ħajja. Importanti ħafna li jkun hemm ċertu standards. Ikonna ġrat fejn għandna numru mhux ħażin ta' vapuri fl-istess ħinijiet. Harbour Life, is-sibt fil-5 ta' wara nofsinhar fuq TVM+. Let me show you what really power. Nar is-sibt waqt il-programm 35 wieħed mill-films li se nitkellmu dwar huwa Masters of the Universe, ispirat minn karattri maħluqa mill-media franchise Amerikana. 35, il-programm ta' kull ġimgħa dwar il-films fuq TVM. We're going to take back our home together. Yeah. Masters of the Universe. Dan l-episodi ta' Animal Diary jistanħotkom ġewa konferenza li vera u importanti li qed issir u hija l-ewwel darba f'Malta li għandna attivisti, NGOs, kif ukoll politikanti taħt saqaf wieħed biex niddiskutu l-affarijiet u drittijiet tal-annimali, każijiet li ġraw u kif nistgħu nseħħu is-segment ta' Animal Welfare iktar aħjar. Pawmiegħi għax Mojra ħadd terġa' tiġi f'dan l-episodju u ħadd tagħmel intervisti Maltija ma' Daryl u ma' attivisti oħra. F'mument wieħed biss l-art soda tista' tixxengel bħall-ilma. Il-bliet jistgħu jitħawdu u l-pajsaġġi jinbidlu għal dejjem. Dr. Matthew Aġus huwa lettur fid-Dipartiment ta' Ġeoxjenzi. Mela Malta ovvjament tinsab fiċ-ċentru tal-Mediterran. Il-Mediterran huwa wieħed mill-iktar postijiet attivi fejn tħol terremoti. Propju waqt li konna għaddejjin din l-intervista, daħlet notifikazzjoni li kienet iseħħ terremot dak il-ħin stess. Fl-edizzjoni li jmiss tal-programm Għawdex illum, inkomplu naraw kif lejn nofs is-seklu 17 dew jiġu rikonoxxuti b'mod formali l-ewwel irħula Awċin. Dan permezz tat-tarif li kien ġie dokumentat f'ċensiment li sar fis-sena 1667. F'servizz ieħor nitkellmu ma' Angelo Bonello dwar il-kunċert ta' żfin kontemporanju intitolat Lux Tenebris. Għawdex illum, tarif u kultura minn Għawdex. It-tifkiriet ta' żmien il-forzi Ingliżi kif għadhom riflessi fil-lokalità ta' Pembroke, Candello fin-naħa ta' fuq tal-Italja, il-Konservatorju Vincenzo Buġeja f'Santa Venera u ċ-ċentru ta' riabilitazzjoni tal-annimali tas-selvaġġ fi Xrop Laġin. B'dawn u bosta aktar suġġetti interessanti u riċetti mill-itjeb din il-ġimgħa Malta li minna jerġa' jersa' għandkom bi proposta mimlija il-wien tomiet u esperjenzi mill-isbaħ ta' dak kollu Malti fis-sura u fil-karattru. Minuti li ser nkunu qed niddiskutu fuq diversi suġġetti fosthom saħħa mentali, saħħa fiżika, reliġjon, moda u ħafna diversi suġġetti li żgur se jinteressa lilkom it-telespettaturi. Viżjoni ngħid li tal-ġej għandna missiden speċjali naħseb li intom żgur ta' fuq, m'għandix dubju, il-Fabian. Lili, Roberta u ħanamlilkom riċetta verament tajba u meta dan? Kull nata 3 fit-3:30 dimment li ma xi ħadd.
Sinjuri, inselmulkom u natukom il-wara nofsinhar tajjeb jiena l-kollega Glenn għall-aħħar darba bl-aħħar analiżi tal-elezzjoni ġenerali tal-weekend illi għadda. U illum ser nagħlqu l-aħħar dibattitu, l-aħħar diskussjoni, jekk xejn, diskussjoni iktar minn dibattitu ma' 4 ex politiċi illi kollha kemm huma setaw il-kontribut tagħhom lejn il-sistema demokratika tagħna u issa qed ikomplu f'fażijiet differenti f'ħajjithom, però xorta nemnu illi l-analiżi tagħhom anzi anke bil-perspettiva u bl-esperjenza tagħhom ovvjament hija denja anke li tiġi diskussa. Qed nirreferi għal Clyde Puli, grazzi tal-għal darbohra inaqat magħna, Josin Kutajer, Claudette Buttigieg, id-Mezzamit Lewis. Grazzi tal-istadina. Grazzi tal-inaqattu magħna. Proset tax-xogħol li għamiltu permezz ta' dal-programm. Ċifrana tal-aħħar. Tal-aħħar. Il-nifs li ħadd Glenn. Taf kejlen ċampillek Claudette. Il-nifs li ħadd. Ħallew l-aħjar għall-aħħar. Ċirrasa fuq il-kejk. Eżatt, tal-aħħar il-baħar u qegħdin 3 irġiel u 3 nisa, ċumbajtu. Maħsuba, ma vera. Ħażammejna iktar mill-mekkanizmu. Sirna l-protokoll u bil-qeda kifet lilna. Kif suppost. Mela, sinjuri, ovvjament l-iktar mistoqsija bażika ma ovvjament anka mill-perspettiva tagħkom u l-esperjenza tagħkom fil-politika, fil-parlament, fi dan il-partiti rispettivi, intom rajtu kollox u esperjenzajtu kollox. Di l-elezzjoni minn barra kif rejtuha u x'inhi il-post-mortem tagħkom minn dak li rajtu anka mir-riżultati li ħareġ. Edward, nista' nibda fil-qasir mela l-ewwel ħaġa ħanibda bil-pożittiv. Il-pożittiv huwa illi il-pożittiv minn naħa tiegħi ħankun ċar illi nemmen ma rridx inkun politiku, però nemmen illi l-Partit Laburista bit-track record li kellu u li ġie konfermat f'temp ta' ġimgħatej kemm mill-Spring Report tal-Kummissjoni Ewropea u kemm mill-Fiscal Report, ġifieri dwar id-disciplina fiskali fejn qegħdin biex ngħidlek il-kejk kemm qed jikber il-kejk ekonomiku u d-dejn kemm huwa manageable kien hemm rapport ieħor il-bieraħ illi serħet in-narasna l-Kummissjoni Ewropea nemmen illi kien l-iktar partit li jista' jkompli immexxi l-pajjiżna dik hija ovvjament opinjoni tiegħi, però kienet insemmi l-Alex Borch ukoll illi Alex Borch u Robert Abela rnexxielhom jagħmlu kampanja illi jiena ħriġt l-ewwel darba fl-2008 qatt ma rajt kampanja daqshekk ċivili daqs din id-darba, ġifieri u din hemmen li huwa preġju ta' Robert Abela u Alex Borch li jagħmlu kampanja bbażata fuq proposti, forsi rajna proposti forsi f'xi mumenti naqra estravaganti fl-opinjoni tiegħi, rajna proposti li ma qbilniex magħhom ma ġara xejn, però ma rajniex kattiverja fil-politika illi kienet ikkaratterizzat ħankun ċar minn mintu kont fil-Parlament fil-2013 sa ftit ilu, illi ma tagħmilx ġid tasal ta' kulħadd kuljum il-politika hija boomerang illum qiegħed taħt għadha tkun fuq. Ġifieri nemmen illi taw lezzjoni tajba ċiviltà politika li inti tiddiskuti l-idea taħna fl-aħħar mill-aħħar familji related qegħdinaw għandna intenzjonijiet tajba, forsi ma naqblux fuq l-affarijiet kif jimxu l-qudiem, però fl-aħħar mill-aħħar irridu nżommu dak ir-rispett reċiproku u dak inżamm. Ħanaqafaw għax imbagħad għandi iktar. Kien hemm inqali wara l-elezzjoni donnu qisu kien hemm iktar nies li bdew jikkummentaw iktar mis-soltu. Dik iċ-ċerta kalmezza li kien hemm ħaġa ċerta jinnaf sobriety bl-Ingliż ngħidula, ċertu konsistenza issa qed tinbidel mindu kellna n-nies li nħattru fil-kabinett tal-Ministri. Iva le minn fuqha. Il-social media tik dak iċ-ċans li tista' tgħid li trid fix xi trid tilgħodu flaxija ma tistax torqod. Tik dak iċ-ċans. Tajjeb u l-ħażin. Issa hawn min jieħdu dik l-ċans dik l-opportunità u ma jgħodix. Hawn min jgħodha spess ukoll. Jiġifieri hija waħda mill-affarijiet li tikkonsidra wkoll. Ovvjament fil-kampanja il-partiti politiċi, speċjalment il-kapijiet, ikunu okkupaw l-ispazju kollu. Allura inti il-fokus ikun qiegħed daqsxejn hemmhekk. Kif jitlaq il-fokus tagħhom dak li jkun ikun xi ħadd imlebleb biex jgħid xi ħaġa, allura mbagħad jgħid isma' se ngħidha issa. Ġifieri dik hija parti mis-sistema. Ovvjament jiena xorta naħseb illi ktajt li n-nies ishom diġà
diġà spiċċat il-verità, imma isom diġà jew mill-elezzjoni, ġifieri issa f'daqqa waħda speċi irrimxu bħajjithom. Issa ekku tajjeb. Kellna l-kampanja issa smajna ħafna, kellna miljun proposta kultant ma kollix ċerti biċ u l-imma waħda qiegħda minni, x'kienu ħafna affarijiet, ħafna simili inti fejn tiftakar meta ġejt hawnhekk fil-bidu kontat li għatlek jiena nagħmlu ħatra. Illi kieku jtuna issa fl-ewwel ġimgħa dak kont għandna fl-ewwel ġimgħa. Betħarġu l-ewwel proposti. Kieku jtuna issa il-programm elettorali tal-partiti u aħna nsaqsu n-nies nagħmluhom quiz, ngħidulhom da ta' minnu tal-PN jew tal-PL. Ta' minnu da. Għatlu n-nies jitfixklux ma jkunux ċari eżatt ta' minnu. Ma għax mhumiex ħafna mill-proposti, mhux ovvjament uħud oħrajn aħjar minn oħrajn ħaġa oħra, ma mhumiex ideologically loaded, allura inti mhix se taraf dawn l-affarijiet ta' minnu. Ma u jisu ma' żmien issa saret mantra ta' ħafna nies. Jaraw klajt. Jaraw, għax ikun magħhom, għax kiekum msew tħares lejja jgħidu da. Mela, Claudette, il-kampanja għandek l-esperjenza wkoll bħal kollegi tagħna wkoll hawnhekk, darba tħoss li kien hemm ċertu momentum milli l-ġiex partiti u anke l-partiti żgħar imxew b'mod kawt, kalm, imma iffukati. Ħanibda fuq livell personali, naħseb illi kont imbati biex naħdem għad il-kampanja elettorali, għax tant kienet fast u tant trid tagħmel affarijiet differenti, trid tagħmel il-house visit. Il-volum ta' xogħol li daħal biex tagħmel affarijiet fis-social media naħseb illi kien impenjattiv ħafna. Per eżempju, biex nagħti eżempju, jien innotajt fis-social media Rebecca Borch kellha kampanja tajba ħafna. Kienet organizzata, kienet informattiva, eccetera. U fil-fatt, kien hemm għalli, sorprendejt ruħi, għatonhom, għaxejn, għaliex fis-social media kienet preżenti u b'mod tajjeb ħafna. U fil-fatt telat minn żewġ distretti xi ħaġa straordinarja. U naħseb illi hemmhekk juri wkoll illi qed jinbidel ukoll il-mod ta' kif issir il-politika, jiġifieri anke dak li għadu kemm qal Edward u li qal Clyde. Għaliex in-nies m'għadhomx aħna kultant naħsbu li kollox dak li qed jiġri fuq is-social media u dawk li dejjem jgħaddu l-kummenti jekk toddhom dawk mhumiex ħafna huma numru sostanzjali. Imma mal-elettorat int għandek numru sostanzjali mill-elettorat li ma jgħid xejn, ma jitkellimx. Maġġoranza silenzjuża. U għandhom opinjoni ġenwina u ħajjithom. Bdiet, kienet għaddejja u komplet għaddejja u issa fil-fatt ma rajniex aqqas dak is-sens ta' kontinwità isek tibqa' tħalli traċċa. Ġifieri llum inħatar il-kabinet il-ġdid and life goes on. U Alla ħares le. Alla jien naħseb li huwa sens matur. Ekku. Jien naħseb li l-poplu qed jimmatura. Taħseb ġifieri il-social media biddel il-mod kif l-elettorat. Jiena naħseb il-kampanja kellha żewġ binari. Dawk speċjalment imdaħlin ċertu età li għal ħares ma mhux tħabbat il-bib għax jgħidu lek ma jiġi ħadd u fil-fatt ikunu marru ċertu nies, imbagħad għandek l-oħrajn illi jekk tmur tħabtilhom qas jiftulek. U l-vot 16. U mbagħad kellek il-vot iż-żagħżugħ. Jiena nara mit-tifla tiegħi, ħatalaq 23. Jiġifieri ma ġie ħabbat ħadd li fil-pulizija bil-vot, imma naħseb kieku ġimma ma nix tiftaħlu. Imma sa frattant fuq online kienet tiġi li rajtu dama, rajtu da xal, rajtu dinek, u dawk hemmhekk kellek vot importanti ħafna. U naħseb iż-żgħażagħ qed jagħtuna lezzjonijiet kbar ta' jiġifieri they've had enough of bickering u dak tip ta' affarijiet. U naħseb li rridu nifhmuh dan il-messaġġ. Jiġifieri u f'din l-elezzjoni kien hemm naqbel ma' Edward, issa jiena Edward fil-Parlament ġieli kemm il-darba ma qbilniex fuq miljun ħaġa. Però naħseb wieħed mill-iktar membri parlamentari li fid-dibattitu tagħna konna nirrispettaw il-xulxin. Jgħidli li jiena ma jaqbilx ma' xi ħaġa li nkun kemm għattien. U jiena ngħidlu lura. Naqra dirett ukoll. U naqra dirett, forsi xi wħud iktar milli li jien naf. Imma in-nies jaħsbu li politiċi li mhumiex mill-istess kamp iridu jkunu qed jaqbdu li xulxin minnhom ma jitħammlux tkellmu. Iva, għax in-nies u hemm raġuni għalfejn, jiġifieri jekk aħna
li qal Clyde per eżempju li inti ma jintarfux ċertu proposti minn oħrajn. Oħrajn jintarfu sew. Għaliex? Għaliex at the end of the day irrid nemmen li żewġ partiti xtaqu l-ġid lil pajjiżna. U allura jekk tixtieq il-ġid u tmur ġol parlament. Jekk naħseb Edward ħajftakar xi qed ngħid, aħna darba kellna kumitat tal-abbozzi u kellna liġi partikolari li kienet imexxi Edward. U konna jiena u Teris Komodini Kakir. U ġejna b'ħafna proposti. Li at one point talab li jiġi sospiż il-kumitat, ġbidlilu l-attenzjoni fuq ċertu affarijiet, b'mod partikolari Teris, ikolli ngħid, okay? U dan biddel ċertu affarijiet. Però dak ix-xogħol ma tantxieħu. Dak ma jidirx. Dak ma jidirx. U Clyde, inti taf iktar minni. Ix-xogħol li jsir fil-kumitati huwa prezzjuż u ta' valur u għal-isbaħ xogħol. Ġosjen, is-social media, ġifieri u żgħażagħ, taħseb illi ħeġġithom biex imorru jivvotaw jew le din l-elezzjoni? Qabel ma ndur għal-mistoqsija tiegħek nixtieq nirringrazzja lilkom it-tnejn, Claudette u Edward, għax naf kemm hi deċiżjoni diffiċli ma terġax tikkontesta, imma grazzi ta' ħidmietkom u anki inti Clyde illi tajt anke lokalment fil-Parlament fil-passat. Grazzi tal-ħidma għaliex. Tajt ukoll. Vera. Ismani, ta' xumbat kneqlbu blawċi bil-matos. U aħna tanna dur bir-ruħi qalbi. Iżda tajjeb illi ngħidu grazzi lill-politiku, jiena din nipprova bħalissa m'iniex membru parlamentarju qasemmi u nipprova ninċentivaw il-familji tagħhom. Ġenja kbira. Inti taf għax tifla ġejja ukoll il-pappa tiegħek kien fil-politika u l-ġenituri, it-tfal, il-partners, nista' madwarna kważi meta jkollna ċertu kritika. Juħduhom ikbar minnu. Politika mingħajr mażluha. Eżatt mingħajr mażluha, ġifier minn hawnhekk nirringrazzjaw ukoll il-familji tagħna imma anke ta' dawk li għadhom jappoġġjaw għadhom fil-rappreżentanti u daw li ġew eletti imma anke l-kandidati li ma telgħux għax kellhom ir-rwol importanti. Insellem ukoll il-memorja ta' ex-attivisti li ħdimna kampanji flimkien, Jonathan Cardona, li sfortunatament illum ħallina b'marda kifra u il-ħajja hija qasira momenti bħal dawn ifakruna kemm illum qegħdin madwar mejda naħdmu għall-istess għan jew forsi nikkompetu fuq naħa oħra imma wara kollox hija ħajja waħda qasira u tajjeb li napprezzaw kull mument. Ekku ħafna ħidma anke għall-pajjiż u kien ġentlhom kbir. Immur għall-mistoqsija tiegħek ħadd pjaċir nisma' l-interventi kollha, iva kienet qasira u intensiva, kellek l-element on the ground illi iva kif qalet Claudette settur tal-popolazzjoni għadu jistenna li tmur tħabbatlu fuq il-bib u jekk ma tmurx ħabbatlu fuq il-bib taħdem kemm taħdem kważi jieħu fastidju dak li jkun, imma għandek l-online illi dan is-saħħa u jiena l-ewwel darba li kontestajt elezzjoni kienet fil-Kunsill Lokali ta' Nadur, kelli 22 sena dak iż-żmien. Issa għandi 36. Jgħaddi żmien. Għandi żmien. 35. U dak iż-żmien l-online kien beda ftit il-Facebook imma ma kienx daqshekk b'saħħtu. Sakemm ħirx tal-elezzjoni ta' wara tal-Kunsill u eventwalment tal-MP kompla jissaħħu. Llum il-ġurnata il-campaigning online huwa iktar b'saħħtu. Claudette semmet ukoll iż-żgħażagħ u anke Edward il-first time voters iż-żgħażagħ. Iva, illum il-ġurnata, iż-żgħażagħ illi tilgħin nemmen illi għalihom l-online josservaw ħafna dak li qed jiġri, imma japprezzaw ukoll persuna li irnexxielhom ikellmu wiċċ in wiċċ. U jiena nitkellem ma' ħafna ġenituri jgħiduli isma' it-tfal tal-lum għadhomx bħal qabel mhux neċessarjament għax omhom jew missierhom kienu aħmar jew blu jew kulur differenti ħajamlu bħalhom. U xtaqt intom saqsejtuna kif osservajtu minn barra. Jiena apparti li kont qed nosserva ħafna dil-kampanja fil-ġurnata tal-elezzjoni bħalma mill-diversi drabi mort counting agent mal-Partit Laburista, kont fuq 13 Diċembru minna ġurnata hemmhekk. U nnotajt l-ammont qawwi fenomenu qawwi ta' cross voting li kien hemm. U mhux biss għal-fatt li kellek kap tal-oppożizzjoni li huwawx, imma miż-żewġ naħat. Li ġieli pereżempju jażlu tnejn minn tal-Partit Laburista, mbagħad tnejn minn tal-Partit Nazzjonalista.
inkella jkollok oħrajn li jkunu personal votes li jibdew one fuq Ministru tal-Labor jaqilbu PN jew one fuq Alex Borch jaqilbu kollha Labor. Imma dawn il-cross voting soltu iktar isir jew tal-anqas kif niftakar jiena meta ħdimt l-elezzjonijiet fil-Parlament Ewropew u l-Kunsillu Lokali. Imma darba kont impressjonata b'dan ammont ta' cross voting li mhux xi ħaġa ħażina, jiena nilqaħħar għaliex il-bniedem ukoll jista' jkun dak persuni li trabbew familja u jiġri jibqgħu jivvotaw il-partit partikolari li trabbew fih u oħrajn li jażlu illi jiddeċiedu fuq il-persuni li verament jemnu illi jixtiequ illi jeleġġu fil-Parlament Ewropew. U din hija fattur illi jinnotajt. Iżda zaħtana x'għandhom bżonn, x'iridu. Il-politika ta' qabel tal-ajat u taf kif l-ġlied kontinwu mhix xi ħaġa li jridu żgħażagħ. U mhux biss iż-żgħażagħ imma anke nies ta' tampari oħrajn japprezzaw politiċi li huma iktar moderati, li jikkritikaw fejn hemm bżonn, imma wkoll li jitkellmu iktar fuq livell ta' policies, mhux biss fuq kwistjoni ta' politika partiġjana u ta' bottaw risposta li nkollu. Kif il-politika naf każijiet minn qrib kisret familji fil-passat. Kisret, relazzjonijiet, familji. Kien hemm fejn, żwiġijiet, kien hemm fejn. Ma nifhimx. Però ir-realtà hi li ifhimni jiena t-tnejn mort lura x-xogħol, qbad l-ajruplan u sifirt lura x-xogħol, ħafna nies ġew lura l-ħajja ta' kuljum. Forsi jkun hemm min iddispjaċi ħax ma telax jew ma telax il-partit tiegħu, imma fl-aħħar mill-aħħar il-poplu għażel nimxu l-qoddim, nkomplu nwaslu aħna bħala ċittadini llum mill-kappa ta' ċittadina nkomplu nwassal is-suġġerimenti u l-kritika kostruttiva tiegħi fejn hemm bżonn għax bħala ċittadina li kont rappreżentanta ta' pajjiżi dak jibqa' obbligu tiegħi lil minn xi kariga jew oħra u n-nies fl-aħħar mill-aħħar aħna familji mħaltin fuq il-post tax-xogħol id-dar fis-supermarket flimkien iridu ngħixu ġifieri dik hija r-realtà. Signori, l-aħħar żviluppi apparti l-bieraħ tabbar il-kabinett, il-bieraħ il-Partit Laburista anke ddikjara li hemm distretti se jiġu ċeduti min tela f'żewġ distretti. Kien hemm 8 kandidati illi telaw fuq żewġ distretti u kif jaħdem il-mekkaniżmu tal-Partit Laburista jittieħed vot sigrit mill-Eżekuttiv Nazzjonali fejn ikun deċiż li hemm distrett ħajitwaqqa'. Ovvjament, fl-ebda każ tal-ebda partit ma jkun il-kandidatu nnifsu li jiddeċidi li mineħħi. Fin-naħa tal-Partit Nazzjonalista il-mekkaniżmu huwa dettat mod differenti fl-istatut tal-inqas sissa fejn jiġi ċedut il-distrett fejn l-inqas li jkun ġab preferenzi vot percentaġġ preferenzi. Allura su awtomatiku. Sakemm ma jinbitix l-istatut issa niddiskutu din ukoll, għandna isu idea ta' min jista' jiżdied mal-lista tad-deputati il-ġimgħa id-dieħla jew meta jinfetħu nominu jsir minħabba l-elezzjonijiet każwali. Ġifieri hawnhekk fuq pereżempju jekk tara Roberta Bela ċeda tieni distrett, Chris Fern it-tielet, Ian Borch is-7, Clyde Kalwana it-8 distrett, Michael Falzon u Clifty Grima jċedu d-9 distrett, Miriam Dalli ħaċedi 11 il-distrett u Jonathan Attard ħajċedi 12 il-distrett. B'daw l-ismijiet kien hemm anka portiz li jagħmlu analiżi ta' min jaf jitla. Jekk niffokaw fuq il-Partit Laburista għalissa, taħsbu fejn taħsbu kif saret l-għażla. Jiġifieri wieħed rax kandidati fadal u jistgħu jitilgħu forsi jaf hemm bżonnu biex ikun hemm grupp iktar b'saħħtu, forsi tidħol anke dak l-element li n-nies jafu jieħdu għalihom li m'hemmx ministru fuq id-distrett, jew forsi kien hemm anke l-element tal-ġeneru illi iddetta distrett jiġi ċedut jew le. Jekk tippermetti li ara hija perspettiva differenti. Il-Partit Nazzjonalista mhux qed ngħid li għandu sistema ħażina xi hija awtomatika hija numerika, allura hija xjentifika, jekk ġibt inqas, jiġifieri inti neħħejt id-diskrezzjoni jekk għax inti hemm in-numri u mxejt bin-numru. Allura l-idea forsi nibtet milli tneħħi id-diskrezzjoni b'mod totali kemm fuq livell tal-kandidat li jkun tela skużani tad-deputat li jkun tela miż-żewġ distretti u kemm fuq livell ta' partit. Allura inti hija numerika u issa il-Partit Laburista is-sistema jien iktar naqbel magħha iktar tkun strateġika. Ġifieri meta inti qed tħalli f'idej il-partit jista' jkollok kandidati illi ma jkunux telaw għal raġuni jew oħra, ħankun ċar il-verdett tan-nies.
Għanajda xillum nista' ngħidha, ġifieri jivvotaw, però mhux neċessarjament, ġifieri jiena rajt minn tela miż-żewġ partiti, ma jekk tgħid l-opinjoni tiegħi min kienu l-aħjar kandidati li kellhom jitilgħu. Ma jfissirx li naqbel preċiżament mal-verdett tal-poplu, però aħna demokrazija u noqgħod fuq li jgħidu n-nies, però ikun hemm nies, ġifieri nkun ċar, illi jispiċċaw barra, illi konvint għax ħdimt magħhom jiena, illi mhux jistgħu jagħtu kontribut iktar minn nies li telgħu. Għax jien ili naqra fil-Parlament. Suġġettiv, Edward. Suġġettiva u le, għax inti jekk tkun elett 13 sena fil-Parlament, taf min jagħti il-100 u taf min ma jagħtix il-100 miż-żewġ partiti, jifhimni, ġifieri ikolli idea wkoll forsi nista' ngħidha illum liberu li nista' nitkellem, allura dak li qed jgħid il-Partit Laburista huwa li jkun strateġikament itella nies li jagħmlu xogħol fil-kumitati, li qed tgħid Claudette li jkun xogħol li mhux tuħu l-vanna glorja għax fil-politika tajjeb li noqogħdu ntellaw is-social media u għamilt hekk u mort hemm ħadd il-kafe ma' daw, ħadd il-tema ieħor, però l-politika iktar minn hekk, il-politika il-kumitati, proċedura parlamentari. Issa ħankun naqra urrit nara, issa ngħidha u mhux se niddejjaq ngħidha ġifieri jistgħu jikkritikawni, irrid nara deputati li jagħmlu iktar xogħol parlamentari. Ġifieri jiena l-esperjenza tal-aħħar 4 snin ħankun ċar miż-żewġ naħat irridu nirrispettaw iktar il-Parlament. Il-Parlament hija l-iktar istituzzjoni importanti u x-xogħol tal-Parlament should not be underestimated. Kemm fil-kumitati ma jiġux deputati fil-kumitati jisom bir-rispett kollu waqgħu minn xi pjaneta, nippreparaw, naraw l-affarijiet. Ġifieri li ħankun ċar taqblux miegħi, ġifieri meruni jistgħu meruni minn barra minn fejn iridu. Però irridu nirrispettaw iktar il-Parlament. U l-Parlament huwa l-ixprum. Il-poplu itella d-deputati hemm biex jagħmlu x-xogħol parlamentari. Ix-xogħol parlamentari huwa importanti u huwa xprum tal-gvern. Ġifieri xprum tal-gvern mhux biss l-ewwel obbligu kostituzzjonali huwa tal-oppożizzjoni li xprum ta' però anke l-backbenchers tal-Partit Laburista. Ġifieri il-backbenchers u f'sens tajjeb ta' ġifieri Selmu l-Amanda Spiteri Grek, per eżempju, li għamlet bieċa xogħol tajba. Private members bill. Li minn backbencher bla rizorsi, jew rizorsi vera limitati. Irrid nara iktar inizjattivi bħal mhux se semmi oħrajn għax hemm oħrajn, però semmejt eżempju ta' illi inti jieħdu inizjattiva u jixprunaw il-gvern fejn bżonn li tikkritika l-gvern billi tkun parti mill-grupp parlamentari li tappoġġja l-gvern. Hija xi ħaġa tajba, mhix xi ħaġa ħażina. Minn naħa l-oħra wkoll l-Ivan Bartolo tal-Mosta fuq is-solitudni. Żguru hija. Mhux sens. Le, u kien hemm oħrajn, ġifieri. Kien hemm oħrajn anke Kien hemm oħrajn li għamlu biex insellmulhom huwa xi ħaġa importanti. Qegħdin aħna anke biex nedukaw il-min qed jarana. Il-kritika li jagħmlu l-membri parlamentari mhux bil-forsa x'tikkritika l-gvern inti kontra l-gvern jew kontra da jew kontra. Ikun hemm bżonn kritika ċerta drabi u ħankun ċar. L-istess, issa, ħankun naqra politiku, l-istess Roberta Bela, meta kien hemm kritika li kienet fondata sema, u anke bidel il-pożizzjoni, issa mbagħad joqogħdu jgħidu U-turn ma jien politiku li jkollu l-umiltà li jbiddel il-pożizzjoni tiegħu. Jiena li huwa politiku għaqli, mhux politiku mkabbar. U dik hija l-politika. Ġifieri rridu nidħlu f'sistema l-Ingilterra jagħmlu ħafna fil-Westminster Model. Issa forsi għax għandhom parlament ikbar. Imma tara il-Prim Ministru Ingliż, li huwa Prim Ministru Laburista li qed jaqla kritika kbira u l-Chancellor of the Exchequer li huwa il-Ministru tal-Finanzi. Mill-istess deputati tiegħu stess. Illi issa tgħidlu dik nuqqas lealtà li hija mod kif inti l-istess partit jixpruna l-politika u biddel id-direzzjoni fejn bżonn. Claudette, għamilt l-istess osservazzjonijiet fuq in-naħa l-oħra tal-Kamra li forsi kien hemm membri parlamentari li vera kienu membri parlamentari denji imma għal xi raġuni jew oħra ma kienux popolari biżżejjed biex jerġgħu jsibu posthom hemm. U l-viċe versa, minn saħħan is-siġġu u telasew. Jiġifieri jkun hemm membri parlamentari li tajt kif jista' jkun ma telax jew ma telax, persuna daqshekk valida, you know. Issibhom iż-żewġ naħat. Fuq il-ħidma parlamentari, ġifieri ma ngħidilkomx kemm il-darba f'dal aħħar xhur qabel l-elezzjoni, qabel ma tħabbret l-elezzjoni, konna nkunu waħedna jiġifieri 3-4 min-nies on a regular basis, kemm il-darba l-Parlament għalaq kmieni. Jiena nistħi bħala membru parlamentari kont ngħid li
6 u nofs għalaqna. Not on. Issa dik hemmhekk mhijiex responsabilità ta' kulħadd, hemmhekk hija l-aġenda tal-gvern. Jiġifieri m'għandux iktar liġijiet x'iressaq, ma kienx hemm ħidma stajna nagħmlu. Naħseb li kultant il-parteċipazzjoni b'mod individwali ta' nies li jkunu preparati kienet nieqsa. Okay? Dik innutajta. Ma tantx tiġi premjata kif qed ngħidu. Ma tiġix daqshekk premjata vera, però rrid infakkar illi pereżempju min minna kien fil-Parlament fi snin iktar kmini, jiġifieri jiena tlajt fi-2013. Okay? U forsi Clyde l-esperjenza hija iktar kmini minn hekk. Veteran. Mal-veterani. Mal-veteran. Imma Clyde jista' Inti mhux 35 għandek Clyde. Jien waħed mill-ikbar privileġġi tiegħi meta tlajt fil-Parlament kienet illi kont nosserva għal affirlu li Francis Zammid Dimek. Stajt ittieħ suġġett li mikun kien ikun preparat, istruit, jaf jagħmel argument, u jien kont ipoġġi bil-qiegħda u noqgħod insegwih għax kont ngħid minn għand ir-raġel jien ħanitgħallem. U spiċċa qisu il-mentor tiegħi meta kien ikollu diffikultajiet dejjem lilu kont inċempel u ħassejt ħafna il-memorja tiegħu wkoll. Imma forsi tgħidli għaliex kien old school u kien ġej minn ċertu tip ta' politika, iva. Imma mbagħad għandek nies oħrajn, jiġifieri ħansemmi nies li qattaw ħafna ħin fil-Parlament u marru tajjeb, Darin Karabot. Ma kienx jimmissja darba li darba u debate li. U validu, U validissimu. Taqbel ma taqbilx miegħu ma. U tara bil-mod ta' kif telaq fl-ewwel distrett, mhijiex ċajta. Jiġifieri, markanti nisamut l-istess ħaġa, preżenza dejjem hemm u jikkontribwixxu, tifhem, jiġifieri mhux bil-fors l-equation għax tagħti semek fil-Parlament inti ma tmurx tajjeb, għaliex imbagħad minnu intelligenti jaqbad il-klips minn hemmhekk u jitfaħħom fuq social media u nifdaqgħu ħada jafu daqgħet ikun attiv, daqgħet jitkellem fuq hekk. Jiġifieri hemm aspetti oħrajn. Tilaba sew il-logħba. Hija logħba u trid tilaba sew. U trid tilaba sew. Il-ġażel xtaqt tinsaqsjax Edward ħarab daqsxejn minn risposta. Taqbel mal-istrateġija illi intużat mill-partit inkwetax. Imma għajjem punti validi oħra. Għajjem punti validi oħra. Ġażel, bilt ma' id-deċiżjoni strateġika tal-Partit Laburista tal-imdistretti ġew ċeduti allura li ħassir elezzjoni każwali fuqhom? Ara ħanajdlek Pola, din hija deċiżjoni meta inti taqbad u ċedi ċertu distretti u mhux oħrajn u kollok il-vot, ikun hemm fatturi differenti li wieħed jikkonsidra. U nemmen ukoll li jkun hemm ċertu lobbying għaddej bħal f'kollox. Iżda jiena ħadd pjaċir għal ċertu persuni li huma next in line inkluż nisa li jistgħu jitlu anke qabel mekkaniżmu bil-casual election illi ħajkollhom ċans għax ġabu riżultat b'saħħtu max qegħdin fuq distrett forsi li ntullu ġissiġġiet bħala Partit Laburista u kompetew ma' nies li ilhom iktar veterani fil-politika u ministri kbar forsi ma ġewx mal-ewwel tnejn. U nieħu pjaċir għalihom. Mill-aspett li ieħor kellek ukoll kandidati validi illi spiċċaw m'għandhomx iċ-ċans li jitfgħu isimhom. Jiġifieri hija deċiżjoni xafra taqta' miż-żewġ naħat il għaliex kien hemm ħanitkellem għall-Partit Laburista darba kien hemm grupp tim ta' kandidati vera imħallat u b'saħħtu minn backgrounds differenti. U xi ħaġa illi ħadd pjaċir bija hi l-ammonti kbar ta' nisa professjonisti minn sferi differenti li kien hemm. Għaliex l-aħħar elezzjoni ġenerali b'differenza ma kienx hemm biżejjed kandidati nisa u jiena mhux biss li daħħalna l-mekkaniżmu imma li jkun hemm ukoll iktar kandidati nisa ta' stoff ovvjament li jersqu l-qoddim u li l-partit jinċentivahom u jagħmlilhom il-kuraġġ jersqu l-qoddim għaliex kultant in-nisa ir-realtà hi li minkejja li qed nippruvaw neliminaw l-istereotipi u tajjeb li anke issa għandna fil-manifest tal-Partit Laburista waħda mill-proposti għal-qalbi jiena kien hemm ħafna ma waħda minnhom hija strateġija nazzjonali kontra l-istereotipi għax fadal ħafna stereotipi
Ir-realtà hi li l-caring responsibilities għadhom jaqgħu iktar fuq in-nisa. Qed indirizzaw, hemm iċ-child care center, hemm miżuri oħra, l-estensjoni tal-lif tal-maternità u l-paternità essenzjali għandna bżonn iktar minn dal-miżuri. Imma dik hija realtà. Imma ħadd pjaċir iva d-darba li l-ewwel nett kellek 10 nisa illi ġew telaw 5 u 5 għandikun, 5 minn tal-Partit Laburista u 5 minn tal-Partit Nazzjonalista li telaw mill-ewwel mill-elezzjoni każwali. Kważi daqs il-Ġermanja Federali. Iva ma nfakkarkom, imma nfakkarkom. Minn fuq il-kritika li l-Parlament tagħna nisa l-pajjiż fl-Ewropa. Ija. U għandna l-Ġermanja ikbar minna bil-bosta l-ikbar pajjiż fl-Ewropa. U ferm ikbar minna. Ara aħna ħajkonna 12 siġġu iktar id-darba nerġgħu għax minkejja. Il-mekkaniżmu se Meħabba l-mekkaniżmu. Il għaliex minkejja li ġew eletti l-akbar ammont ta' nisa fl-istorja s'issa li huma 10 u naħseb li ħajkun hemm ukoll ammont ta' nisa tal-Partit Laburista jiġuni ammont ta' nisa li ħajtulgħu bl-elezzjoni każwali. U mbagħad ħajkollok dawk over and above. Issa tajdu li l-Parlament kbir. Iwa jista' jkun. Imma l-ewwel nett ma seta' ma jsir xejn illa li xkonna ikonna numru baxx ta' nisa. Il-mekkaniżmu waħdu mhux biżejjed u hemmhekk jiena hand on hard anke ġieli kritikajt il-partiti politiċi illi jistgħu jagħmlu iktar biex inċentivaw in-nisa mhux biss li jkun hemm isemmara fuq il-lista. U dan għandek sunset clause, ġifieri il-mekkaniżmu ħajapplika darba u darbtejn oħra tajjeb. Imma ġarajna ammont ta' nisa illi ġew eletti, ġifieri Alicia Buġija Sajd id-darba u anke Borġ Bonello li ktelu bil-mekkaniżmu għandu kun Alicia darba wkoll bil-mekkaniżmu Alicia li telgħu. Ġifieri għamlilhom wittilhom it-triq biex telgħu u mxew l-qoddim. L-aħħar punt. Inti saqsejtni fuq in-numru ta' siġġijiet. Forsi għandna parlament kbir, iktar minn numru ta' siġġijiet jiena nemmen li għandna bżonn parlament full-time. U nemmen li l-partiti politiċi rridu jiqfu jippolitiċizzaw dil-kwistjoni u jitkellmu b'serjament. Mbagħad jiżdiedu n-nisa. Il għaliex, in-nisa jiżdiedu kif qed tajt Claudette u t-tieni net jersqu nies illi għandhom taf kif forsi professjoni li qed jibżgħu qabel il-saqsija għax qed joqmos ħdejja. Le, ma qabel il-saqsija. Finek. Mela, tlajt, bl-istess mod analizzajna dak illi ħareġ, ċoe dak illi qed jindika, mhux jindika, dak illi pubblika l-Partit Laburista li ma distretti ħajċedu u kif se jiġi quddiem il-PN. Issa m'hemm xejn uffiċjali, però jidher li Alex Borg se jkollu iċedi it-13 il-distrett, Stephen Spiteri, it-tieni distrett, Adrian Delija, it-tmien distrett, Mark Anthony Sammut, ir-raba' distrett. Naħseb Stephen it-tielet. Skużani, it-tielet għandu raġun. Adrian is-seba', Mark Anthony l-10, Rebecca s-seba' distrett. Konrad Borg Marċel il-5 distrett u Joe Giglio id-9 distrett. L-10 distrett. Issa. Ma nafx il-handwriting tiegħi, ma nafx il-handwriting tiegħi għalhekk sewwa. Jew ma rridu niftakru kemm ilhom jaraw numri, numri u Anyway. U l-aħħar programm. Anyway. Naħfilli. Mela. Klajt. Din taħseb li hija strateġija tal-partit politiku tal-każ il-PN, jew jekk pereżempju il-PN irid lili, jew il-Labor irid li xi ħadd ieħor. Ħajara kif jagħmel biex idur u jażel it-tali persuna. Lista tut illum hija ċar li għajt min għandu jċedi s-siġġu. Ġifieri min iġib l-inqas persentax tal-kwota fejn iġib hemmhekk trid inti twaqqa' dak is-siġġu. Issa. Però dan huwa żvilupp reċenti fil-Partit Nazzjonalista, ġifieri biex ma naħsbux li kien dejjem hemm. Il-verità għall-maġġoranza tal-eżistenza tal-Partit Nazzjonalista dejjem ma teżisti. Di daħlet 4 snin ilu, kien 5 snin ilu. Xi ħaġa 2021, kemm ġew xi ħaġa 5 snin ilu. Naħseb ġiet applikata f'żewġ elezzjonijiet. Ġifieri meta kien hemm tibdil fl-istatutu di kienet waħda minnhom. Kien hemm min għamel argumenti validi favorija, oħrajn għamlu argumenti validi iktar milli kontrija biex tibqa' kif inhu għandi għall-lanqas hekk nipprova naħseb fuq innifsi li nkun għamilt argumenti validi jiena. Jiena mhijiex is-sistema favorita tiegħi din biex niftehmu, però irrid ngħid li fiha ċertu merti. Jiġifieri di teħlislek ħafna lobbying, ħafna affarijiet, għandek element ta' ċertezza ta' finti fejn se ċedi. Imma jiena dejjem ngħid li dawn is-siġġijiet mhijiex kwestjoni ta' fairness lejn xi kandidat fl-opinjoni tiegħi, hija kwestjoni ta' strateġija tal-partit.
Jiġifieri il-partit jista' jkollu l-opportunità isma' strateġija mhux sempliċi meta xinkella nirridikolaw u f'punta għax dan għandu grazzja ma' da u dem għadi le. Inti tajt isma' jiena bħala partit. Jista' jkun jien naf illi f'dan id-distret jien nixtieq insaħħa iktar mela aħna sejjem intella wieħed biss eżempju u allura ħanċediem biex ikolli tnejn jaħdmu fuq dak id-distret, ħajkolli rappreżentanzi kbar. Jew għandi bżonnu fil-Parlament. Jew għax għandi mxek, għalhekk iċediem. U jew inkella eżatt, forsi ħajkun ministru ħajkollu ċertu impenji. Illum għandna il-mekkaniżmu, ma qabel meta ma kellekx il-mekkaniżmu, stajt isma' jien għandi bżonn li jkolli iktar nisa, mela ħaniprova nuża dan bħala mekkaniżmu. U ġieli intużek, ġifieri kont f'diskussjonijiet illi intuża jew kellha s-settur. Tajt jiena f'dan is-settur partikolari hija abbatut. Mela allura se nipprova għax hemm dak għandu iktar ċans li jitla' minn hawn mela ħanċediem iva biex jitla' dak. Issa inti tista' tgħidlek inti tkun kandidat kontrih u kif tkun studjajt jien naf flok il-liġi l-edukazzjoni tibda tista' tussija l-moment minn żmien meta mort l-università xi żballabel kif bqa' effettwani kollu dan. Imma l-verità. Ċirkostanzi imma l-partit sewa l-kontribut li stajt fil-Parlament huwa kontribut illi kien importanti. Jiġifieri jien naħseb illi dik tħallilek element ta' flessibilità biex ngħidlek. U naħseb li flessibilità li jekk tintuża b'mod responsabbli, ġin kont f'ħafna diskussjoni għamilt fuq 25 sena fl-eżekuttiv. Falta xar snin jisu. Iġifieri f'dawk id-diskussjonijiet dejjem kien hemm diskussjonijiet għaxaw u mhux hawn u l-verità ikollok ħbieb fuq kull distret. Id-deċiżjoni hija diffiċli immens, imma tittieħed fl-aħjar interess dak il-mument tal-pajjiż u tal-partit. F'dawk il-momenti kienet tittieħed iktar hekk għaliex inti jekk xi kien jagħmel xogħol eżempju f'kumitat, dak kien ikun mistoħbi. Jiġifieri jiena kont eżempju chairman ta' Social Affairs, meta għamilna l-ewwel darba qed ngħid 2005. Id-diskussjoni dwar l-IVF għamilt minn xhur waqfu l-MGew jien. Jibaqfu l-MGew u l-kollegi ħbib tiegħi jew ħabtu l-bibien, jew il-kunċerti tal-festa u klajt li ma jidirx jien qed jgħid dak ma xejn qed jaħdem kemm ma jidirx. Qed tifhem? Jiġifieri allura anki hemm jekk kellek bżonn xi ħadd li qed jaħdem stajt tagħti dik. Ara llum dik allum b'xi mod tissorpassa. Illum hemm bridge ħelu bejn żewġ blokki tal-Parlament, titlem, tikxef naqas nienek, tieħu selfie u tgħidilhom il-ħidma tkompli. U tista' titlaq id-dar. Sewwa? Jiġifieri dik hemm issa. It-teatriks allura anke li rajna ftit l-elezzjoni saru daqsxejn importanti wkoll. Ġifieri aħna l-Università konna tagħmlu there is a little bit of acting kienu jgħidulna in everything that you do, vera. Imma is-social media qed toħodha to another level. Ġifieri inti ta' parsi jekk ħabbat il-bibin jgħaddi xi ħadd ta' parsi rak u kombinazzjoni iffilmjak u qallek kemm inti tajjeb u tkun qed tieħu xi żewġ pastizzi x'imkien kemm Alla jbir anke jkun tkoll pastizzi man niesa. Tidher sforzata meta tkun sforzata. Jiena sinċerament ma nafx kemm jebħu punti politiċi. Ma nafx imma llum qed tinħadem fidejk. Issa allura inti tikkompensa wkoll anke dawk in-nies illi vera jaħdmu fil-Parlament. Jiena qed naħu gost li donnu kulħadd. Ma mhux it-teatrin, isibek tajt teatrin fil-Parlament, le. Tas-social media, x'es tas-social media kontinwi. Jiġifieri llum is-social media fuq daqsxejn. Sar qed ngħidlek mhux persuna waħda nagħmlu ħafna. Sar jien ħassel bżonn li ngħidlek oj, jien qed nistrieħ ftit ta'. Ngħidlek kemm jaħdem dak. Tella post jistrieħ ftit. Prosit. Ġifir tipo, ma nafx forsi again. U jekk ma tella xejn jistak minn tix taħdem. Sewa, ġifir illum qabel fil-filosofija kien għalmuna I think therefore I am. Illum I post therefore I am. U jekk ma tippostjax mi nkun ta' tafra. Issa. Inti u ħadd gost ħafna nissemitaw isu bilax dina u l-partiti isom jibżaw jgħiduha. Isu l-politika, il-partiti stess u l-politiċi stess jagħmlu għajaq meta jgħodda sebba ħafna. Sewa, u jġalhom iħossuhom lin-nies illi jekk inti tħallas il-politiċi isek qed tagħmel xi taxxa fuq xi ħadd. Mela nħallsu għall-power station li għandna bżonna, għalla kif se nagħmlu. Nħallsu għat-toroq li għandna bżonna, nħallsu għall-edukazzjoni. U mbagħad ma nħallsux għall-power station tal-idea tagħna li hija l-Parlament, tad-demokrazija tagħna, bil-forsi nħallsu. U allura bil-fors irridu morru. Finanzjament tal-partiti mill-Istat. Dik waħda finanzjament tal-partiti mill-Istat. Imma jrid ikollok full-time
parliamentarians jien fl-opinjoni tiegħi li jingħataw paga tajba biex ma qogħdux nomoduha għax dallum ħadd mhux se jqgħod jitlaq il-professjoni biex jinqafel hemmhekk biss u ma jagħmel xejn. U li mhux sewwa mhux hekk li jista' jgħajjex familja minnha u l-kundizzjonijiet kollha li għandu bżonn. Biex nagħtu idea, Prim Ministru għandu 60,000 fis-sena. Għandu inqas minn CEO, hija redikolaġġi. Jiġifieri, issa apparti minn hekk MP, jew jekk tkun fl-oppożizzjoni. 20,000, 22,000. 24, 25, insomma, jiena ma naf, jekk niftakar sew jiena 5 snin. Jiġifieri toħu fidejk 1150 fix-xahar toħodhom. U ma ninsewx 150 fidejk. U ma ninsewx l-ispejjeż fuq bihom jiġifieri tajt, jekk inti għandek uffiċċju ta' kostitwenza, da mhux inti tfalsu. Sewwa jiġifieri jekk illum jekk għandek kamra b'10 € kuljum qed ngħidu ħafna. Jekk inti fer għandek il-volontiera, ma tix tikollok air conditioner, da mhux se jiġu fis-sajf, immaġinaw bħalissa jiġu jċemplu lek sewwa, u ma jridx ikollok naqra desk, u ma jridx ikollok naqra fotokopja. Jiġifieri inti jekk tibgħat leaflet illum jiġik il-flus, daqshekk tat ngħidu li jiġik ħafna flus. Mela allura inti dawk huma flus biex ngħidu hekk tgħix il-ħajja politika, mhux biex tgħix inti il-ħajja familjari tiegħek. Apparti minn hekk il-ħin. Dili tal-ħin, għax isu part-time. Il-part-time huwa aktar minn full-time. Biex tibtu l-ħat kollox. Biex tamlu sew. Iġbi, da xogħol prekarju fil-verità. Biex tamlu sew. Xogħol prekarju. Għandkom bżonn union kważi, Illum nitkellem b'libertà, ħadd mhux se jgħid li għalija, għax l-istess sistema, għax kieku tajda qabel jgħidu żgur ma jgħidha. Imma kirdu parlamentari tajbi. Parlament bżonn din is-sistema li jkollna parlament fuq. U jkollhom għax apparti l-flus biex ma tistax biss fuq flus. U jkollhom staff magħhom riżorsi ta' riċerka ma jistax ikun li jien biex kont nitkellem fil-parlament, għax Edward kienet jgħid kultant jiġu bla sustanza. Però l-verità biex tmur bis-sustanza trid tagħmel. Di kont kitta l-speaker Antar Tabona dak iż-żmien meta ressaqt ir-rapport tal-IVF. Għatlu qed nibatlek dan ir-rapport. Għatlu ma nixtieq ninformak li jien kelli nagħmel effort straordinarju biex nagħmel xi ħaġa ordinarja. Issa għandhom l-AI għatejnom, għandhom l-AI. Skużi. Hemm l-AI l-lum jien. Tittoqgħod attenċi imma r-riċerka u l-affarijiet. Parlament full-time mingħajr m'hemm pereżempju faċilità ta' childcare fil-Parlament. Jiena għaddejt qed nisma' għandha 5 affarijiet illi jiena nixtieq mhux għax ovvjament mhux neċessarjament jagħtu każ ngħidhom imma naħseb huma 5 affarijiet li jridu jsiru. Isma' barra tidrik tal-li ma jgħidux każ. Probabbli, aspetta kon ġewwa. Sajdek, probabbli ma qed nipprova nkun kostruttiv. Konverzazzjoni franka llum nipprova ngħin. Mela. L-ewwel ħaġa, żieda fil-pagi jien ili ħankun ċar nista' niddikjara kemm taħt il-Prim Ministru Joseph Muscat u kemm taħt il-Prim Ministru Robert Abela irid ikun hemm żieda fil-pagi lill-membri parlamentari, lis-segretar parlamentari, lill-ministri. Għamilna riformi ta' segretari permanenti, għamilna riformi tal-membri tal-ġudikatura u ma tajbin għax ħaqqhom id-dinjità tagħhom. U l-politiċi, jisom da ma jmissom ħadd, jisom le għax. Fakrik li tal-MPs onorari u mhux paga. Da jrid ikun, wija ma. Ma dik tal-Ministru paga għax ma tistax taħdem, ġifieri hija paga. Għamil 9 snin bil-paga, qatt ma kont bil-paga f'ħajti, ma qrila. Xirrit ngħid, ġifieri ili niġġieled. X'intħalta li għamma. Le, it was my choice u onorat li għamilta, ma ġara ġej. Però ma tistax tagħmel riformi f'setturi oħra u l-politiċi tħallih. Il-politiku mhux miskin. Jiena ma rridx inkun miskin, qatt ma kont miskin u mhux se nkun. Jiena naħseb nisbaljaw jekk nindirizzaw bħala lejn il-politiċi. Imma qed nindirizzaw li xu tal-politika. Appuntu, u hija differenti. Għalfejn qed naqblu kollha kemm aħna bejnietna. Għall-ewwel ħaġa m'għandniex interess aħna personalment, u allura nistgħu ngħiduha b'mod liberu. Imma għaliex nixtiequ l-ġid lil pajjiż li jkollu cohort ta' nies, grupp ta' nies li qed jaħdmu għal ġid tal-pajjiż. Jaqblux jew ma jaqblux fil-prinċipji jew inkella fuq id-dettall ta' liġi, dak irrelevanti. Anzi, iktar ma jaqblux, iktar aħjar. Għax inti ħatħabbat l-idejat minn hemm ħajoħroġ il-ħsieb. Ġifieri. Skota waqaft lana il-momentum. Għandha 5 Dibis, u zida moħħa. Għaxem min jgħidlek l-ex politiċi daw mhux kollha ħokku dar xulxin. Tismaħħam barra. Ma nix interess. Naf, imma mhux ngħid għalik jiena. Tieħ id-dinjità. Ġifieri jekk inti qed tagħmel riforma tal-ġudikatura. Illi għamilniha bis-sens, xi ħaġa tajba, xi ħaġa. Tagħmel l-istess riforma l-politiċi u għandha ssir ix-xahar id-dieħel tagħdi, jiġifieri hemm rapporti, hemm ir-rapport Galdes
Ġifieri hemm rapporti, hemm riforma li saret tal-ġudikatura illi ċara tista' tekwipara pożizzjoni. 1, 2, il-kustjoni tal-risorsi. Ġifieri aħna infaqna 95 miljun f'Parlament li huwa ta' Renzo Piano, huwa sabiħ, attraction turistika, xi ħaġa pożittiva għal Malta, ġifieri, però m'hemmx uffiċċju għal kull MP. Ġifieri, MP laqas għandu d-dinjità fil-bini tal-Parlament li jista' jilqa' kostitwent hemmhekk. Issa, nista' fuq dan il-punt, għaliex żminijiet inbidlu u ħafna nies mhux bil-forsi li jkollhom uffiċċju permanenti tagħhom ġol parlament, speċjalment meta inti Ministru għandek cross the road għandek il-Ministeru. Imma l-menu għandu jkun hemm pool ta' uffiċċji li jista' jintuża minn membri parlamentari differenti, m'hemmx. Mhux neċessarjament ġol parlament laqas. Imma ġol parlament. Tista' cross the road. Pereżempju Londra, Westminster hemm konnessjoni taħt il-bridge illi tieħdok għall-binja faċċata. Jiġifieri li hija binja hija parti mill-Parlament, però mhux parti. Issa jirranġaw Citygate. Minn Westminster Parlament. 2, 3. Optional full-time. Tidħol mal-optional. Optional. Tidħol optional. Ma tistax tagħmilha full-time. Tagħmel transition imma tiegħek. Għaliex inti għandek, le, għax għandek professjonisti illi mhux se jiġuk full-time. U ħankun ċar ukoll mill-esperjenza parlamentari tiegħi ma jfissirx li jkunu full-time l-MPs bil-forsi jaħdmu iktar. Jiġifieri jien naf MPs illi għandhom ħafna xi jagħmlu u jkollhom performance tajba fil-Parlament xorta. U jkollhom MPs li ma jkollhom inqas jagħmlu ma jkollhom xejn fuq. Però you have to give that option. 3. Reviżjoni tal-standing orders. Ma tistax. Ministru jitkellem 3 kwarti bir-rispett kollu. Min ħajjisma' li xi ħadd jitkellem 3 kwarti. Għandna ġol-Parlament Ewropew 5 minuti maximum hekk kieku. Jaqtalek mal-ħabib tiegħi Glenn Bedingfield inawguralu minn hawn li sar Ministru konna qed nagħmlu riforma fejn qed nirrevedu l-standing orders, di għandha ssir mal-ewwel. Jiġifieri anka li MP ħankun ċar ma jistax titkellem. Illum nista' ngħid titkellem Claudette Buttigieg biex jirrispondi MP u jaqra speech li laqas għandu x'jaqsam mal qalet Claudette Buttigieg qabel, bir-rispett kollu, ġifieri ħankun qed nagħmel ilek ċara ma nistax ikun iktar. Ma mhux għalija kont ittajt. Le, qed nagħti eżempju, ma jistax inti laqas tajna dak il-battibek, ġifieri daw punti li għandhom jiġu indirizzati ma skużani qed inkun forsi naqra kontroversjali. Il-ħinijiet, xi tajdu. Ma tistgħu tgħidu li ħaġa qabel il-ħinijiet. Mowdu attenti. Iva, mowdu attenti. Ħarsu lejn min, jiena ikkellmuni kollegi, mhux nisa, speċjalment irġiel, okej? Fejn min għandu tfal żgħar, l-erba' huwa l-agħar ħin. Jekk taqleb għal full-time, full-time, għal-kull ġob ieħor. Tista' tgħid illi għandek ċertu ġranet fejn inti għandek il-Parlament. Nista' tagħmel sessions fil-għodu tista' tvarja. Skużani kont naqra appassjonat, ma naħseb huma riformi li għandhom isiru x-xahar id-dieħel. Ħafna mill-mistidna tagħna mhux intom biss, kulħadd kważi qabel fil-maġġoranza naħseb ħadd ma ħareġ kontra il-Parlament full-time jew iktar għajnuna jew paga ola. Imma x'inhi di illi tridu toħorġu mill-politika biex daw l-affarijiet kważi ovvji tgħiduhom għaliex meta għaliex. Kemm l-elettorat ħajpenalizzakom jekk tgħidu għandna bżonn imma l-ewwel tippedu l-aġġornament. Jien naħseb l-ewwel diskors l-ewwel diskors tiegħi naħseb x'imkellem fil-Parlament kien jingħata fil-Parlament. U allura jekk hemm bil bil-mux Għalli xadhom ma sarux dal-bidliet qed ngħidu imma tajjeb Pola naħseb illum qed nagħmlu xi ħaġa. Ma x'inhi r-raġel? Pola illum qed issir xi ħaġa tajba illi pereżempju Klajda u hekk u Claudette u Edward li kienu parti mill-Parlament Lokali. Jiena fil-Parlament Ewropew kellna riżorsi ta' staff. U hemm allowances speċifiċi. Tajba fuq tajb, ġifieri għandek. Kienet toħodlok saħtek u ħajtek, m'għamli ġbija xejn ma kontestajt ġejt, imma kien hemm ir-riżorsi. Tista' taħdem tajjeb, jiena li nħobb il-policy u kont nagħmel ix-xogħol tal-kumitat hemm fuq kont nħobbu immens. Nista' naħdmu tajjeb jekk mort tagħmel diskors.
għandi biex nirriċerka. Nħossni wkoll li dak li qed ngħid huwa riċerkat. Illum saret xi ħaġa tajba li qed naqsmu speċjalment sinjuri hawnhekk li kienu membri parlamentari lokali ma jiena nitkellem ma' ħafna membri parlamentari u jgħidu li kollha l-istess ħaġa u nista' nifhimhom. Illi nedukaw ukoll u nfehmu l-poplu ir-realtajiet tal-politiku li mhuwiex speċjalment li mhuwiex fl-eżekuttiv u anke illi huwa backbencher tajjeb jew inkella ġej mill-oppożizzjoni għaliex il-poplu l-ewwel biex ikun hemm konsensus qabel ma nibdew bejn il-partiti politiċi. Il-poplu jrid jifhem ukoll u hija xi ħaġa li l-poplu jrid jaċċetta. Imma li kieku żewġ partiti joħorġu favorija. ħajkun hemm konsensus xoħroġ il-ħaġa f'dal-pajjiż jekk inti l-partit tiegħek, il-mexxej kap tiegħek ħareġ favur xi ħaġa, il-maġġoranza tal-partit ħajaqbel magħha. Imma hawn l-idea Pola illi da it is an extra daw għaddejjin ħajja komda, daw qed jieħdu kollox u li għandhom id-dawlu l ma dar xulxin politiċi. Illi mhix hemm. Allura inti hemm barra tittamel ftit dan anke li nagħmlu hawn fil-verità huwa eżerċizzju ta' consensus building anke mal-popolazzjoni Maltija. Ġifieri jiena ktajt lili l-poplu Malti ngħidlu isma' inti jaqbillek illi jkollok il-parlamentari full time, inti jaqbillek. U iktar minnhom. Għax hu s-sej tiegħek jien nemmen li tkun akbar li battajlu. Tistenna iktar. Mhux hekk li nistenni iktar minnek. Mhux hekk. Mela għandek paga aħjar, qiegħda full time. Hemm ir-riżorsi. Deliver. Jiġifieri għax dik hi mbagħad illi inti ma tistax tmur u tajt il-bniedem kelli muru għax għandi l-qorti, għax għandi l-uffiċċju, għax għandi l-klinik. Ġifieri, għandna sitwazzjonijiet, ġifieri ġoda l-pajjiż sad titħaq jew tibki. Għax dik hi r-realtà. Għax min ikun backbencher jew ġie mill-oppożizzjoni, ovvjament daw għandhom il-full time tagħhom u ġieli jiklex anke mal-ħin tal-Parlament. Ġifieri hemmhekk qed il-komitat min tajjeb u tindirizzaw ukoll l-attendenza apparti li nemmen li tħajjar iktar nisa wkoll. L-aħħar kumment min-naħa tagħkom x'daqt tiskadilna l-ħin fuq il-kabinett u x-shadow cabinet. Il-kabinet tħabbar anka Roberta Bella qal li mhux ħajkun qed jiżdied għaliex kien mill-prassi bil-cash elections anka jiżdiedu imma dak huwa l-kabinet ta' dan il-gvern għal-inqas. Għalissa, ovvjament wieħed jistenna se l-oppożizzjoni tħabbar ix-shadow cabinet tagħha. L-ewwel impressjoni tagħkom fil-qosor please tal-kabinet u taħsbux illi bil-grupp parlamentari nazzjonalista għal-inqas kif inhu allum jekk hemmx equal match, jekkux fil-parlament ħanaraw teknikalità u dibattitu fuq is-suġġetti li ġew diskussi biżejjed biż-żewġ naħat. Għandulkom wara xulxin, żommu fil-qosor. Mela, fuq shadow cabinet ma nistax nitkellem għax ma nafx. Ovvjament l-ismijiet ħan nitkellem fuq cabinet hemm nies li għandhom track record diġà jien naf għalkemm anke bidlu l-portfolio jien naf ħansemmi eżempju nsemmi l-ismijiet Ian Borg li huwa persuna li fej kien ta' performance. Hemm ismijiet oħra ħankun ċar li biddillhom il-portfolio irrid nara il-performance tagħhom f'dak il-portafol partikolari, ġifieri rridu jgħaddu ftit żmien biex inkun nista' nesprimi ġudizzju għaliex hemm nies illi qatt ma kienu f'setturi partikolari, allura rrid nara l-performance tagħhom. Hemm nies li reġgħu daħlu bħal semmejt is-social media pereżempju. it-tifla tiegħi li għandha 21 sena ovvjament semmit il-Rebecca Bor, semmit il-Rosjan Kutajja li kellha kampanja aggressiva fuq is-social media, ġifieri u li marret fl-elezzjoni reġgħet saret ministru f'Dekasteru illi huwa sinonimu ma' l-politika tagħha u nifirħilha minn hawn. Ġifieri x'qed ngħid, ġifieri hemm minnhom il-Prim Ministru biddel u rrid ibiddel għax leġislatura ġdida anku għandu ġifieri ma rridx inkun fiż-żarbun tal-Prim Ministru għax hija diffiċli minn se barra, il-missa tagħmel Ministru, għandek dekasteri sensittivi li għamilt nies ġodda fihom. Ġifieri irrid nara l-performance ta' ċerta nies ċerta dekasteri, però nemmen illi prova jagħmel ħiltu kollha Roberta Bella biex jaqqat. It-tim kemm jista' ovvjament ikollok id-diżappunt li qal Ġosjen li tħallew nisbarra, però nisbarra ngħidilhom ukoll nisbarra huma membri parlamentari u l-membru parlamentari jiena għext ta' membru parlamentari u ta' ministru għandu ċerta libertà illi jikkritika mhux f'sensax li b'mod kostruttiv ikunx prown
u xorta jipparteċipa u jagħmel xogħol ta' private members bil hemm modda li inti xorta tista' tkun attiv politika. Credit, il-Shadow Cabinet, il-team bħalissa ta' Alex Borch mhux biżżejjed teknikalità u versatilità biex ikun hemm Shadow Cabinet għamal kabinet. Blatlaq li naħseb li iva, ovvjament hija l-prerogattiva issa ta' Alex Borch li għamil l-għażlaw, però naħseb li ħatkun għażla interessanti, fis-sens li issa numru ta' wuċuħ ġodda, u naħseb illi uħut minnhom jistgħu jisorprenduna għaliex meta ssir tafhom. Jiena kumment qasir tal-aħħar, illum l-iktar ħaġa li dejqitni fil-gazzetti kienet illi waqt li qed janalizzaw li ma huma dawk li probabbilment jitilgħu bil-casual election, kull fejn hemm mara jridu jpoġġu dik is-sentenza li jgħidulek imma di tista' titla' bil-casual election, bil-gender mechanism. Isek qed timplika illi anka jekk ma toħroġ għaliha u dik anka l-ġurnalisti din iridu jieqfu. M'għandax taqsam assolutament xejn il-mekkaniżmu tal-ġeneru għandu jidħol aktar tard. U hekk jimxi. U allura m'għandniex noqogħdu nimplikaw isa kważi mara m'għandix toħroġ għal casual election għal xi xorta ħad titla' bil-mekkaniżmu. Dik vera importanti. Ċertament. Hemm kabinet b'saħħtu mit-tim Laburista u nawguralhom minn hawnhekk, naħseb li anke tim però ta' backbenchers li ħajkun hemm. Minn hawnhekk insellem persuni bħal anke Nigel Vella, John Grech, Antnia Ġużdeċeli, soħrajn li Carmelo Abela li rajna wkoll xi rapportaġġi fil-medja u jekk ikunu l-speaker nawguralhom minn qalbu nemmen li ikollu kariga li tiffitjaħ tajjeb ukoll, imma anke jekk li ċertament baqalu ħafna xjofru persuna validissima bl-esperjenza tiegħu u dawk li ħajġu eletti issa fil-proċessi li ġejjin. Jiena l-appell tiegħi huwa li l-partiti politiċi anke l-dawk ħanejt tal-Partit Laburista dawk li ma jkollhomx dekastru fil-kabinett, anke ikun hemm għajnuna, ikun hemm iktar spazju, iktar kollaborazzjoni biex naraw iktar private members bill jitresqu l-qudiem il għaliex huma kollha persuni validi. U ma jfissirx li għax m'intix parti mill-kabinett inti m'għandekx ir-rwol qas xejn irid nara backbenchers iktar attivi. Nawgura wkoll il-kandidati li ma tilgħux u ngħidulhom li meta tkun attiv hemm ħafna xtati kull kif. Ġożjen il-xempju tad-diplomazija, ġifieri semmi lil kulħadd. Clyde, bdejna l-ewwel programm bik, ħantuk l-aħħar kelma sewwa. Iż-żgħiru. Mela, żgħir. Is-sibiet tiegħek fuq il-kabinet u shadow cabinet. Id-dekanta tal-programm. 50 sekondi kważi. 50 sekondi. Ovvjament il-Prim Ministru fil-kabinet tiegħu ħajkun qed jisfrutta l-esperjenza illi kellu matul is-snin. Ma rridx noqgħod insemma ħafna ismijiet għax wieħed joqgħod speċi. Imma jiġifieri t-tnejn naħseb li jirrappreżentaw ċarutont. Għandek illi jinbolx li nagħta s-saħħa probabbilment għax huwa dwer u għandek il-Chris Fern jingħata l-Foreign Affairs għax għandek ċertu gravitas. Jiġifieri probabbilment ħajkun qed jisfrutta dik. Bl-istess mod, imma bl-istess u bil-kontra raġunijiet differenti, inti għandek l-Alex Borch illi bbaża ħafna fuq tim assolutament ġdid. Jiġifieri issa along the way tilef ovvjament l-esperjenza ta' numru ta' nies bħal Claudette u oħrajn li jafu s-sistema parlamentari saw, però mbagħad akkwista numru ta' parlamentari li għadhom żgħar għandhom ċerta sens ta' enerġija u allura huwa iċ-ċans tiegħu biex jagħmel tim ġdid biex jibnieh. Ġifieri f'dan il-perjodu hemm se jkun kollox jekk hu jibniex. Ovvjament irid jibbaża fuq nies ta' esperjenza u li huma hard workers it-tipo ta' jinnaf Ivan Bartolo, pero jiena insertajt konsenza mill-istess persuna bħal Claudette nixtieq nara ħafna iktar ukoll nies bħal Rebecca illi tkun qiegħda iktar fuq quddiem Justin Xkembri li ma tantx kont qed narah fuq l-edukazzjoni. Ġifieri għandek numru ta' nies fejn inti tista' tibni Stephen Spiteri illi għandu llum esperjenza kbira fil-Parlament, ma nafx hekk l-iktar wieħed naħseb lilu, l-iktar wieħed illi ilu u ħaġa tal-aħġeb għadu fost il-popolarissimi. Ġifiri, id-differenza unek se tkun bejn esperjenza u enerġija li trid timbena
u tissarraf. Ovvjament hemm 4-5 snin oħra li jistgħu jsiru. Grazzi ħafna Clyde Josien, Claudette u Edward. Illum nixtieq nsemmihom dejjem nirringrazzja l-produzzjoni, ma llum nixtieq illi nirringrazzja bisimhom għandna id-direttur ħadem kull programm għandna Marcos Piteri, il-producer Zanzia Kaki, Andrea Rossitto, il-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet Owen Gallia, dawn huwa kollu tim li enuna li ta' kuljum intellaw dan il-programm għax ovvjament nidru aħna imma jkollna n-nies jgħinu. Grazzi Glenn tal-support-tejtni għal dawn il-5 ġimgħat, kienet esperjenza tajba. Inħalli n-nies jiġġudikaw. Grazzi għal aħħar darba tal-li segwejtuna, nisperaw li kolkom anka l-kumplament tal-ġimgħa u s-sajf issa. Is-sajf it-tajjeb mimli mistrieħ u daqshekk politika. Sewa. Tislijiet, u postu dejjem moħħkom hemm. Produksi. Ġejna hawnhekk qegħdin ġewwa l-marfa biex innaħħu ċertu mistoqsijiet il għamu fost il-pubbliku Awċi u Malti dwar din il-pjattaforma u fit-tieni parti tal-programm ħanitkellmu mal-operazzjonijiet ħanejdulu hekk relatati max-xogħol isib li dan infrastructure Malta fejn jidħol is-sezzjoni marittima. Il-port il-kbir minn dejjem affaxxina lil min daħal fih bil-baħar. U hemmhekk qegħdin niffukaw aħna sabiex inġibu iżjed minn dawn il-kroċere. Jgħaddi xogħol kontinwu li jżomm din l-industrija ħajja. Importanti ħafna li jkun hemm ċertu standards. Ikonna ġranet fejn għandna numru mhux ħażin ta' vapuri fl-istess ħinijiet. Harbour Life, is-sibt fil-5 ta' wara nofsinhar fuq TVM+. Let me show you what really power. Nar is-sibt waqt il-programm 35 wieħed mill-films li se nitkellmu dwar huwa Masters of the Universe, ispirat minn karattri maħluqa mill-media franchise Amerikana. 35, il-programm ta' kull ġimgħa dwar il-films fuq TVM. We're going to take back our home together. Yeah. Masters of the Universe. Is-Cybercrime Unit tinvestiga każi fejn fost l-oħrajn żgħażagħ jibbuljaw lil xulxin permezz tal-mezzi soċjali. Illum ser inkunu qegħdin insiru nafu kif permezz tal-mezzi soċjali stess insiru nafu jekk il-profili l-oħra humiex ġenwini. U wieħed x'għandu jagħmel biex ikun jista' jirrapporta fuq 119 biex jiġu investigati. Fake profile. Fake profile x'inhu? Fake profile huwa dak il-profil fuq is-social medias li jeżistu fejn wieħed jagħmel profil li ma jippartjenix lilu. Jiġifieri wieħed jagħmel profil b'ritratt ta' persuna oħra u qed juri lilu nnifsu bħala dik il-persuna ta' dak il-profil li hu jkun għamel fals. Waħda mill-mistoqsijiet li tqum ħafna llum il-ġurnata fuq fon kulħadd hija imma huwa fake profile reat kriminali jekk jiena xi ħadd tagħmel fake profile tiegħi bir-ritratti tiegħi. Jiena vittma huwa reat kriminali x'tista' tagħmel il-pulizija. Fake profile taħt il-liġi Maltija dak mhuwiex reat kriminali. Diment li xi ħadd ħadulu ritratti mill-pjattaformi soċjali li hemm online illum il-ġurnata u jagħmel profil fals bihom.
sissa dak għad m'hemmx l-element ta' reat kriminali il għaliex dawk ir-ritratti inġabu minn dik li aħna ngħidula on a public domain space. Ġifri dak il-kontenut kollu li inti qed tittella, inti dak il-kontenut lift ir-rights tiegħu ta' wieħed x'jista' jagħmel bih għax issa llum il-ġurnata jista' jaċċessah kulħadd. Però nistgħu nibdew narawh bħala